Daħlet fis-seħħ liġi ġdida li permezz tagħha il-Parlament se jkollu seta' ġdida li jarbel ħatriet ta' chairpersons ta' awtoritajiet tal-Gvern u ambaxxaturi li ġejjin minn barra is-servizz pubbliku. Iffurmat minn ħames membri 3 tal-Gvern u 2 tal-Oppożizzjoni, il-Kumitat se jmexxi smieħ parlamentari dwar il-persuni innominati mill-Ministri. Dan ifisser li għalkemm il-Ministru se jkollu l-aħħar kelma, l-ewwel darba fl-istorja se jkun obbligat jieħu parir mill-Kumitat dwar il-ħatriet pubbliċi tal-Kamra tad-Deputati. Il-Kumitat se jkollu id-dritt li jagħmel domandi bil-miktub u anke verbali lil persuni li jiġu innominati. Il-proċess simili għal dak adottat fil-Parlament Ewropew se jkun pubbliku u jixxandar fuq it-televiżjoni tal-Parlament. Fi stqarrija il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li din il-proposta kienet weda elettorali tal-Gvern għal iktar trasparenza u kontabilità fl-amministrazzjoni u daħlet fis-seħħ fi ftit xhur. Il-Ministru Bonnici qal li l-fatt li l-Parlament se jkollu rwol attiv fl-iskrutinju ta' persuni innominati se jwassal biex tissaħħaħ il-good governance u s-saltna ta' dritt f'pajjiżna.